Fil-katekezi tagħna llum eżistijaj waqt li bħal dejjem inkomplu nirriflettu u nitkellmu bejnietna dwar hekk it-tiġdid tal-Knisja. Hekk illum xtaqt li nirrifletti ftit magħkom permezz ta' esperjenza partikolari sempliċi ħafna li għaddejt minna, imma li tgħinna kif anka inħallu l-kelma tal-Alla ġeddidna. Il-Knisja tiġġedded daqskemm tiġġedded fil-fidi tagħha f'Ġesu Kristu. Li nemmnu f'Ġesu li huwa ħaj, f'Ġesu li qam il-mewt, f'Ġesu li aħna llum nistgħu nagħmlu esperjenza ħajja tiegħu. F'Ġesu li aħna llum nista' jkollna kuntatt personali miegħu. Jekk aħna eżistijaj nitkellmu minn x'għamel Ġesu 2000 sena ilu, l-impressjoni li jieħdu n-nies hija li Ġesu eżista 2000 sena ilu. U l-Kristjaniżmu nirduċuh mbagħad għat-talim li tagħna Ġesu li għamel xi ħaġa 2000 sena ilu. Jekk aħna naqsmu l-esperjenza tagħna ta' Ġesu llum nitkellmu dwar Ġesu ħaj illum, allura maħniex nitkellmu minn Ġesu tal-passat, ma qed nitkellmu minn Ġesu tal-preżent. Ġesu li llum ukoll aħna nistgħu nesperjenzaw dak li huwa għamel. Għax dak li jagħmel għadu jagħmlu u jibqa' jagħmlu. Dan huwa l-Kristu ħaj eżistijaj li aħna msejħin biex inxandru fil-Knisja u lis-soċjetà tagħna llum b'qalbna kollha. Hekk huwa f'dan il-kuntest nixtieq aqsam magħkom hekk din il-kelma. Propju matul din il-ġimgħa kont qiegħed l-Isptar Mater Dei huwa l-Ministeru li qed naqdi bħalissa fil-Knisja bħala kappillan fl-Isptar Mater Dei. U kif kont miexi fil-kurutur, hekk kien hemm waħda marra waqfitni u talbitni bil-ħerqa u bidmuħ f'għajnejha sabiex nitlob għall-tifel tagħha għal kundizzjoni severa li t-tifel tagħha qiegħed fiha, nefqu ħafna flus u hekk t-tifel tagħha ma fiqx minn din il-kondizzjoni ta' issa. U għattira li il-qudiem immur nara ftit it-tifel tagħha u nitlob anke miegħu. U ħallejt din il-mara. Kif tlaqta mort fil-kappella tal-isptar. U għat li jiet firġlejn Ġesu eżistijaj, hekk reġiġiet f'qalbi din il-mara. U bħal donna ħakmit li qalbi. U f'riġlejn Ġesu nistqar magħkom illi l-uġieħ ta' dik il-mara stajt inħossu fil-qalb tiegħi u bkejt quddiem il-mulej għalija waldan bina. Ma kienet sempliċement każ ieħor ta' persuna tgħidlek itlob għalija Fader. F'dal każ partikolari xi ħaġa quddiem Ġesu hekk misset il-qalb tiegħi u tlabt il-Ġesu bidmuh eżistijaj. Hekk quddiem dawn is-sitwazzjonijiet tlabtu qudiem dan is-sitwazzjonijiet mulej aħna x'għandna nagħmlu, kif għandna nġibu ruħna. Tant nies li jħobbu l-morda, li staff mediku li jiddedika hekk l-enerġija tiegħu, ir-riżorsi anke tas-soċjetà. Hekk dak li fil-qalb tiegħi nitlob hekk ħassejt f'qalbi li kelli sempliċement niftaħ il-Vanġelu. U meta ftaħt il-kelma tal-Alla ġiet din is-silta li xtaqt naqra magħkom li għalija kienet ta' dawla eżistijaj. Għaliex aħna hekk il-kelma tal-Alla għajjimna mill-ġdid, rixux tagħna, tina l-qawwa, tina esperjenza ħajja. Meta nħossu l-mulej qed ikellimna permezz tal-kelma tiegħu fiċ-ċirkustanzi li nkunu għaddejjin minnhom. Meta l-kelma tieħu l-ħajja bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Ma tibqax kelma li tinfurmana b'xi ħaġa, imma ssir kelma ħajja li tiffurmana f'dak li għandna bżonn f'dan il-mument. Ekku l-kelma li rċevejt eżisti f'dak il-moment snaqra ftit twila, però jiena tatni ħafna dawl, tatni esperjenza minn ġewwa, tatni qawwa ġdida. U xtaqt naqsama magħkom għaliex forsi ħut minnkom għandkom bżonn eżistijaj. Forsi din ħad tkun kelma li anke ġeddet il-fidi tagħkom, iġġeddet l-esperjenza tagħkom, iġġedditkom eżistijaj anke jekk għaddejjin momenti ta' martu ta' dbatija intom jew l-familjari tagħkom bħalissa. ċaħat għandu l-Evanġelu jista' jsib miegħi din il-kelma mħuda mill-Evanġelu skont San Luqa, kapitlu 8,
من vers 40 sa kapitlu 9 vers 11. Mela Luqa kapitlu 8 vers 40 sa kapitlu 9 vers 11. Ħanaqrawhom. Meta reġa' lura Ġesu, il-kottra laqetu għax kulħadd kien qiegħed jistennih. U ġie wieħed jismu Ġajru li kien kap tas-sinagoga. Inxteħed f'riġlejn Ġesu u talbu jasal wasla saħandu. Għax kienet qiegħda tmutlu bintu tifla sa xi 12 sena li ma kellux ħliefa. U għaw sejjer in-nies bewrossu fuqu. U kien hemm mara li kienet ilha 12 sena tbati bit-tnixxija tad-demm. Kienet ħliet ġida kollu fit-tobba u ħadd minnhom ma kellu ħila jfejjaqa. Resqet lejn Ġesu minn warajh u messitlu t-tarf tal-libsa u minnu fih it-tnixxija tad-demm waqfitilha. U Ġesu qal: min messni? Kulħadd ċaħat li kien messu. U Pietru qallu: Mallem, in-nies qegħdin jafsu fuqek u jrossu madwarek. Imma Ġesu qal: xi ħadd messni għax ħassejt li xi qawwa ħarġet minni. Il-mara meta rat li ma setgħetx tinħeba, resqet broda fuqha, inxteħtet qudiemu u stqarritlu quddiem kulħadd il għala kienet missitu u kif fieqet minnu fih. U qalilha: binti, il-fidi tiegħek salvatek, mur bislima. Kif kien għaddu jitkellem, wasal wieħed mid-dar tal-kap tas-sinagoga u qallu: bintek mietek, tħabtux iżjed lil Mallem. Iżda Ġesu meta semma dan qal lill-kap: tibżax biss intemmen, u jitfieq. Wasal id-dar u ma ħalla lil ħadd jidħol miegħu li fil-Pietru l-Ġakbu l-Ġwanni u l-missier it-tifla u l-omma. Kulħadd kien qiegħed jibkiha u jħabbat fuq sidru minħabba fiha u qalilhom: tibkux għax mhijiex mejta imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih għax kienu jafu li mietet. Imma hu Abdelajda u bleħen qawwi qalilha: tifla qum. U reġgħet daħlet ruħha fiha u minnu fih qamet u ordnalhom jagħtuha tikol. Il-ġenituri tagħha staġbu għall-aħħar. Imma hu wessihom biex ma jgħidu l-ħadd bli ġara. Sejjaħ 12 madwaru u tom qawwa u seta' fuq ix-xjaten kollha u li jfejqu l-mart. U bagħthom ixandru s-saltna ta' Alla u jfejqu l-morda u qalilhom: tuħdu xejn magħkom għat-triq, la ħatar la ħorġa la ħobs u lanqas flus u lanqas ma jkollkom żewġ ilbiesi. Jekk teħtlu f'xi dar ibqgħu hemm sa ma tiġu biex titilqu. Jekk ma jilqgħukomx joħorġu minn dik il-belt u farfru sat-trab tagħha mimma riġlejkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela u bdew iduru lil ħura jixandru b'ċarat tajba u jfejqu l-morda kullimkien. L-appostri reġgħu lura għand Ġesu u qalulu x'kienu għamlu. Imbagħad ħadhom miegħu nġabar magħhom qrib belt jisimha Betsajda. Imma l-fulol sar jafu u marru warajh. U laqahom u qagħad ikellimhom fuq is-saltna ta' Alla u fejjaq il dawk li kienu jeħtieġu l-fejqan. Din il-kelma eżistijaj f'ċirkostanzi ta' dik it-talba hekk li rċivejt minn għand dik il-persuna. Kienet kelma li tatni ħafna fidi, ħafna kuraġġ. Din il-mara stajt l-ewwel ħaġa nara bħal dan missier li kellu nuko tifla tiegħu 12 sena. Illi marret għand Ġesu qaltlu u qallu biex imur għandu d-dar ħalli ifejjaq il-bintu. Hekk l-istess kif din il-mara ġiet titlob sabiex inkun nista' mmur hekk nitlob għall-bina. U hawnhekk eżisti kemm hija sabiħa l-karba tal-ġenituri. Ġesu li jagħti widen f'dal-mument il-karba tal-missier. Missier din it-tifla Ġajru, il-mulej jisma' l-karba ta' Ġajru. U inti forsi llum u inti Ġajru. Forsi inti jom, forsi inti missier li f'qalbek hemm karba l-uliedek.
الجسو التيد لمولي ايا فيا قلبني يا فيا قلبنتي. forse qed titolbu biex tfiq jew jfiq fiżikament għax marit, forsi qed titolbu biex jinqala minn sitwazzjoni ta' dnub, forsi qed titolbu biex jinqala minn xi vizzju, mid-droga, mill-alkohol, mis-serq, mis-sitwazzjoni li qed fiha. Ġesu jieqaf jisma' l-karba ta' dan il-missier. U allura sistielu l-ħaġa nagħmel kuraġġ kbir lill-ġenituri kollha u lil kull min qed jokrob quddiem il-mulej. Kull min qed jitlob għal ħaddieħor, xi drabi aħna ngħidu ma kemm ħandum nitlob. Ejjew ma nifqux u ma nejjux nitolbu. Għax il-mulej ma jaqafx jismana u ma jgħix jismana. Ejjew nkomplu nħallu l-fidi tagħna neżerċitawha, impoġġuha fil-mulej Ġesu. Hekk qed inħaġġi sistema mbagħad li laqtitni hija l-kundizzjoni tal-mara illi tmur biex tmiss il-tarf tal-libsa ta' Ġesu li tgħidilna li ħliet il-flus tagħha kollha fuq it-tobba u ħadd minnhom ma rnexxielu ifejjaqa. Dan ċertament mhux xi disprezz kontra t-tobba din il-kelma. Anzi, it-tobba fil-Bibja huma mfaħrin ħafna jekk naqraw il-ktib ta' Bin Sirak kapitlu 38 xi darba nagħtu katekeżi fuq jurina kemm aħna għandna bżonn nitolbu għat-tobba għax huma strument f'idejna anke biex ifejjaqna. M'hemmx kontradizzjoni bejn il-qawwa ta' Ġesu li jfejjaq b'mod bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu u bir-rigal tal-don tal-fejqan permezz tal-mediċina u tax-xjenza tan-natura. L-aħħar mill-aħħar kull għotja tajba u kull don perfett ġej minn Alla, ġej mis-sema. U l-fidi tagħna mhix kontra r-raġuni, kontra l-avvanzi tal-bniedem, xejn minn dan. Tgħidilna sempliċement salu għalli isma' umanament din kienet f'sitwazzjoni li ħadd ma seta' jagħmel aktar xejn. U ħliet ħafna mill-flus tagħha, ir-riżorsi kollha tagħha spiċċawla. It-tama umana spiċċat. Fakritna ħafna f'din il-persuna, f'din il-mara titlob din it-tifel tagħha. Kemm nefqet flus fuq il-marda tat-tifel imma donnu kollu għal xejn. U forsi anke hawnhekk eżisti wħud minnkom li għaddejjin forsi minn din is-sitwazzjoni fil-mixja tal-ħajja tagħkom. Forsi tħossukom illi umanament m'hemmx iktar tama s-sitwazzjoni tagħkom. Kellimtu l-kulħadd mill-aspett mediku jekk it-tifla marida. Ħadtu l-pariri ta' tant saċerdoti, ħadtu l-pariri ta' counselors, ta' psikoloġi. Umanament sifirtu barra minn Malta, forsi t-tifel mar kursijiet ta' droga u reġa' waqa'. It-tama umana donna tidher li falliet. Umanament donnu m'hemm xejn aktar x'tagħmel. Però fil-Vanġelu dan missieru din il-mara, it-tnejn li huma quddiem sitwazzjoni fejn umanament m'hemmx tama, dawn ipoġġu t-tama tagħhom kompletament f'Ġesu. Fil-persuna ta' Ġesu. U allura eżistijaj ħanaraw kif it-tnejn li huma il-qalba tagħhom dan ir-raġel ġajru din il-mara iddur madwar il-fidi tagħhom f'Ġesu. Naraw li meta din il-mara wara li tfiq Ġesu jgħid minn messni u hija kollha titkellem min hija, Ġesu jgħidilha l-fidi tiegħek salvatek. U meta lil ġajru jiġi jgħidulu isma' toqgħodx tħabtu li mallem it-tifla mietet, Ġesu jgħidlu int emmen. It-tnejn li huma Ġesu jitlob minnhom il-fidi. U l-fidi x'kienet se tagħmel eżistijaj? Ċertament mhix il-fidi psikoloġika, ġifieri għax jiena nemmen l-infiq jiena nfiq. Dik tkun purament logħba psikoloġika, ma Ġesu mhux dan li qed jitkellem. Jekk irridu naraw il-fidi x'tagħmel, naraw il-fidi li għamlet f'din il-mara meta misset il-Ġesu, Ġesu jgħid jiena naf il-qawwa li ħarġet minni, ħassejt xi qawwa ħirġa minni. Mela l-fidi x'tagħmel? Il-fidi tgħinna ninfetħu biex nilqgħu dik il-qawwa li hemm f'Ġesu. Tant nies oħrajn missew il-Ġesu jgħidilna li l-rossa il-massa kienet fuq u l-folla kienet tross fuq. Imma waħda biss fiqet. Għax forsi l-oħrajn kellhom imissu l-Ġesu għax ma kienx hemm spazju. Kienu mrassin miegħu. Imma din misset il-Ġesu għax hemmnet. Għax irridet tuħu xi ħaġa minn għandu li temmel li hu biss jista' jagħtiha. Ma kienetx qed tmissu għax bil-fors. Kienet qed tmissu għax bil-fidi. U hawnhekk eżisti naraw il-Ġesu jgħid waqt li dil-mara tmissu din il-qawwa toħroġ minnu.
Eżisti darba saqsejtek li l-nifsi fil-qalb tiema kemm nies jitqarbnu u xi drabi donnu m'hemm riżultat ta' xejn fihom. Jista' jkun li xi drabi aħna bħal din il-folla ta' madwar Ġesu li nrossu fuq Ġesu nimmissuh fl-Ewkaristija, però ma jiġri xejn ġewwa fina. Għaliex Ġesu mhux magician, Ġesu mhux 1+1=2 eżisti. Il-qawwa qiegħda hemmhekk għal kull min irid imiss il-mulej ċertament. Is-sagramenti għandhom il-grazzja fihom infushom. Però meta huma mħaddmin bil-fidi, huma sagramenti ta' fidi tal-Ibna Knisja li aħna nistgħu nesperjenzaw il-qawwa kollha tagħhom. Mhux għax il-qawwa mhix hemm, imma bżonn il-fidi tagħna wkoll biex din il-qawwa tiġi released ġewwa fina b'mod esperjenzali. U allura eżistija anke aħna missu lil Ġesu mhux it-tarf tal-libsa tiegħu. Aħna missu l-Ġesu fl-Ewkaristija fit-qalbi imqaddes, però jew mhux nitqarbnu bid-drawwa eżistija. Jew missu l-Ġesu verament bil-fidi, bil-fidi. Li nemmnu li minnu toħroġ din il-qawwa. U din il-qawwa hija l-Ispirtu Santu eżistija, mhix qawwa xi forza hekk impersonali, din hija persuna. Il-qawwa ta' Ġesu għandha isem huwa l-Ispirtu Santu. Aħna missu l-Ġesu fl-Ewkaristija ħaj, missu l-Ġesu fil-kelma, meta nqaraw il-Vanġelu. Ġesu l-kelma ħajja. Meta nqaraw il-Vanġelu aħna missu miegħu u nirċievu l-qawwa tal-Ispirtu. Aħna missu ma' Ġesu meta aħna nmissu mal-komunità nisranija, meta nintaqgħu bejnietna bħala nżara u npoġġu jdejna fuq xulxin biex il-marti fiq kif qalilna Ġesu, dawn huma s-sinjali jsieħbu dawk li jemmnu f'ismi keċċu ix-xjatin eċetera jqiegħdu dejjem fuq il-morda huma jfiequ. Aħna l-Knisja il-ġisem mistiku ta' Kristu. U għalhekk il-saċerdot fil-sagrament tad-dilka tal-morda minnhom ipoġġi jdejh fuq il-marid fis-skiet mingħajr ma jitlob xejn. Hemmhekk huwa Ġesu li qed imiss il-marid permezz tas-saċerdot. L-istess kif Ġesu jista' jmissna permezz ta' xulxin. Aħna mmissu lil Ġesu bħal din nara fis-sagrament tal-qrar li hemmhekk nirċivu tant mill-qawwa tal-Ispirtu li jaħfru li jfejja il-ħajja tagħna. Però eżistejju mmissu l-Ġesu bil-fidi. Allura forsi quddiem daw is-sitwazzjonijiet li tant jidhru hopeless eżistej fil-ħajja tagħna. Irridu nħadmu l-fidi tagħna, irridu neżerċitaw l-fidi tagħna. Din il-mara ma qaditx tgħid u hija jiena nemmen li Ġesu jista' jfejjaqni, jekk irid Ġesu jista' jiġi fuqi u ma jafx kollox, ma jafx li jiena qiegħda hawnhekk minn din il-folla m'hemmx għalfejn mur jien kapaċi jdur baħħa mill-aħħar il-Bartilmew mhux jekk għamillu kien qed qiegħed fit-tarf tat-triq Ġesu kien għaddej jinduna bih waqaf. Ma din il-mara ħadet l-azzjoni f'dan il-mument. Ma għaliex tirraġuna b'dan il-mod. Għamlet xi ħaġa għamlet il-pass fil-fidi. Ħafna drabi aħna dan li huwa nieqes nagħmlu dak il-pass żgħir li juri li aħna nemmnu fil-qawwa ta' Ġesu li ħajjagħmel xi ħaġa fil-ħajja tagħna, mhux biex forsi jagħmel xi ħaġa, ma fiċ-ċertezza li mulej se jagħmel xi ħaġa, issa se jagħmel kwistjoni oħra. Imma ċerti li jekk aħna nitolbu naqalaw, ċerti li jekk aħna missu mal-mulej nirċivu l-qawwa tal-Ispirtu Santu, issa jfejjaqniex, jikkunslaniex, jitinix iktar qawwa, jagħmel xi jagħmel kwistjoni oħra, imma ċerti jekk immissu l-Ġesu xi ħaġa tiġri fil-qlub tagħna ġewwa fina mingħajr dubju ta' xejn. U jew ma nipritkawx dubji, ma nipritkawx il-jekk. Ma Ġesu m'hemmx jekk meta darba qallu mulej jekk trid tista' tfejjaqni qallu rrid tkun infejjaq. Inħallu l-mulej jagħmel fina li jritu, meta jritu kif jritu, però b'ċertezza li l-mulej se jaħdem dejjem fil-ħajja tagħna. Kif jgħid San Pawl Alla ma dawk li jħobbuh f'kollox jaħdem jitfit magħhom għal ġid tagħhom. Għandna bżonn din il-fidi. Xi drabi nipritkaw id-dubji, niżeraw id-dubji, xi drabi anke fil-Knisja. Imma n-nies sempliċi li jieħdu l-Ġesu kif inhu, straight and plain, straightforward, jemnu. Għandna bżonn il-fidi ta' tfal, il-fidi ta' ċkejknin, li jemnu, li jissaħru qudiem il-ġenituri tagħhom, li jemnuhom f'kollox il-ġenituri tagħhom, li jemnu li l-ġenituri tagħhom kollox jistgħu jagħmlu għalihom. Kemm għandna bżonn nikkonvertu. Xi drabi flok aħna nikkonvertu għall-Vanġelu għal Ġesu, nippruvaw nikkonvertu l-Vanġelu għalina. Inbaxxu l-Vanġelu għan nuqqas ta' fidi tagħna. Għandna
bżonn niċċekknu, neħu supervja minn ġewwa fina, anka fil-Knisja, anka fina s-saċerdoti eżistijaj. Irridu l-kol kemm aħna nemnu fis-sempliċità f'dan Ġesu, fil-qawwa tiegħu, li hu ħaj issa, qiegħed ħadejk issa, qiegħed miegħek issa f'dan il-mument. Li nisimgħu ikellimna, int biss emmen. ċertament aħna nistgħu nkunu mdawrin b'nies li jitqu bina għaliex ikollna din it-tip ta' fidi. Bħalma daħqu b'Ġajru u b'Ġesu meta Ġesu ħajmur qajjem il-bintu minn mewt. Aħna jista' jkollna nies anke fil-Knisja li jitqu bina għaliex nemmnu li Ġesu għadu jfejjeq illum u jgħidulna mhux vera. Jistgħu jkunu saċerdoti eżistijaj. Jistgħu jkunu trends ta' saċerdoti ta' talim li xi drabi jkun maħkum minn riflessjonijiet umani imma mhux mill-qawwa tal-Vanġelu. X'importa billi jitqu bina? Ġesu daħħu. U jekk aħna jkollna l-fidi ta' tfal żaru sempliċi, bina se jitqu wkoll. Però aħjar jitqu bik. Aħjar il-familja tiegħek titħaq bik għax għandek il-fidi sempliċi f'Ġesu. Milli jitħaq bik ix-xitan għax ikun saraqlek il-fidi b'ħafna raġunamenti u loġika umana. Aħjar jitqu bik in-nies milli jitħaq bik Satana. Ejjew npoġġu l-fiduċi tagħna eżistej kompletament fil-mulej. U Ġesu eżistej naraw l-aħħar ħaġa wara li jagħmel daw il-fejqan lill-apostli jagħtihom is-seta' u l-awtorità biex huma wkoll jagħtihom il-qawwa, l-qawwa li kienet toħroġ minnu jagħtiha l-apostli biex imorru jfejqu l-morda u jxandru s-salt Natalla. U l-apostli jmorru jagħmluha. Imbagħad naraw li jmorru jgħidu lil Ġesu x'għamlu, mela għamluha mhux ħadu talima, marru jagħmlu dak li Ġesu qal. Imbagħad naraw li ħafna nies imorru għand Ġesu jilqahom kemm sabiħa, bl-Ingliżi da he welcome them. Ġesu jilqa' l-folol tan-nies. Jallimhom is-saltna u jfejjaqhom. Jfejqilhom il-morta. Dan il-Ġesu li jagħmel eżisti. Xi drabi aħna bħala Knisja ħadna aktar il-Ġesu li jgħallem mhux tant il-Ġesu li jfejjaq. Aħna rridu l-Ġesu sieħ, anqas jien dak il-Ġesu nemmen fih. Ġesu sieħ. Ġesu li jgħallem, iva, li jwiddeb, li jċanfar, li jurina triq, imma Ġesu li jfejjaqna wkoll. Eżisti. Jfejjaqna fiżikament, spiritualment, emozjonalment. Ejjew eżisti mill-qalb. Illum nilqgħu dan il-Ġesu. Ejjew npoġġu t-tama tagħna fih. Ixini iċ-ċirkustanza li aħna għaddejjin minnha. Ejjew nkunu bħat tfal iż-żgħar li nemmnuh il-Ġesu, li naftawh.